Il-Baħar Mediterran qed jibqa' jiffaċċja kriżi t'immigrazzjoni. Anke jekk fl-aħħar ġimgħat jidher li l-affarijiet ikkalmaw xi ftit, iktar minn 90,000 immigrant diġà daħlu l-Italja din is-sena. Mark Micallef, ġurnalist li speċjalizza fir-rapportaġġ dwar l-immigrazzjoni, tenna illi għadu kmieni biex wieħed jinterpreta dak li seħħ fl-aħħar jiem u jekk dan hux se jibqa' jkun kostanti. Daw l-aħħar ftit ġimgħat kien hemm daqsxejn slowdown jekk tħares daqsxejn lejn il-patterns ta' dan iż-żmien tas-sena, però għadu kmieni biex wieħed jgħid jekk dan huwiex kawża ta' impatt ta' xi ħaġa partikolari jew le. Li hu żgur huwa li dis-sena tidher li more or less l-influss huwa bħal tas-sena li għaddiet li kienet sena fej fiha kien hemm ħafna immigranti li qasmu mill-Libja. B'hekk għalkemm f'pajjiżna d-dibattitu se takkalma xi ftit għaliex ilna żmien ma naraw dajjes teħlin, ir-realtà kifra tal-immigrazzjoni għadha teżisti madwarna fil-Baħar Mediterran ftit passi bogħod minnha. Mark Micallef jattribwixxi l-fatt li pajjiżna ra inqas immigranti jinżlu fuq xtut Maltin għad-deċiżjoni tal-Gvern Taljan li jimplementa l-Operazzjoni Mare Nostrum. Deċiżjoni li fi kliem Micallef bidlet kompletament id-dinamika għalkemm is-sitwazzjoni tibqa' waħda vulnerabbli. Meta l-Italja ħadet din id-deċiżjoni, din id-dinamika nbidlet kompletament u d-dajes ma baqgħux jiġu Malta għal din ir-raġuni. Dajes ta' jinbidel, ġifieri jekk l-Italja tieħu deċiżjoni politika għada illi ma tiqpax tieħu karigu tad-dajes illi qed jiġu salvati barra mill-libħra territorjali Libjani, is-sitwazzjoni għal Malta taf tinbidel mill-lejl għan-nar. Bla dubju l-fatt li s-sitwazzjoni fil-Libja ma toffrix ambjent mill-aħjar għall-immigranti li minn pajjiżna fiċ-ċentru tal-Afrika jitilgħu biex isibu xogħol ma jgħinx biex din il-problema tissolva. Ħafna mill-immigranti li kienu jmorru mis-Saħel mill-pajjiżi ta' qabel il-Libja biex ngħidlek. Fejn ħafna minnhom kienu jmorru biex jaħdmu ġol Libja jagħmlu xarej 3-4 sena jaħdmu u jerġgħu jmorru lura d-dar tagħhom u forsi jiġu s-sena ta' wara. Kien hemm ħafna seasonal labor. Dak għalkemm ma spiċċax kompletament naqas drastikament u llum il-ġurnata sar diffiċli ħafna għall-immigranti li jaħdmu jew jgħixu ħajja deċenti ġewwa l-Libja u allura daħal jimbotta ħafna nies li jibqgħu mixjin lejn l-Ewropa. Quddiem din ir-realtà l-ġimgħa se tkun qed jittella taħdita mit-tema l-immigrazzjoni għadha kriżi, din se tkun qed issir f'dar l-Ewropa fis-6 ta' filgħaxija.